Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. Hay lugar. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellem lilkom illi qed tieħdu sem magħna f'din il-qudiesa minn djarkom, imma b'mod speċjali rrid insellem il-morda tagħna u dawk illi huma rikoverati fid-djar tal-anzjani. Nixtieq li noffri din il-qudiesa skont l-intenzjonijiet tagħkom. Għandi f'moħħi xi nies illi jitolbuni biex nitlob għalihom, għandi f'moħħi anke xi nies illi illum stess se jagħmlu xi intervent mediku huma rikoverati fl-Isptar Mater Dei. Nixtieq li nżommhom fil-ħsieb tiegħi f'din il-qudiesa u se nitlob għalikom ilkoll. Ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna ħuti ħalli nitħejjew tajjeb biex niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli u lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalliq u mexxej. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien, oraklu tal-Mulej, jiena nkun Alla ta' tribujiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu l-poplu tiegħi. Dan jgħid il-Mulej. Il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħniena fid-deżert. Iżrael terraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Mil-bot il-Mulej derlu. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Jien nerġa' nwafqek fuq riġlejk, oxebba ta' Iżrael, u inti tieqaf. Terġa' tiżżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfem ferrieħa.
terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanji tas-Samarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jasal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assisa jgħidu u jgħidu: Qumu, ejjew nitilgħu Sion għand il-mulej Alla tagħna, għax dan jgħid il-mulej: għannu bil-ferħa l-Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u niedu. Il-mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej iħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandruha il-bot fil-gżejjer u għejdu. Dan li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Jifirħu xbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Profeta kbir anfosna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi u qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija mulej bin David, binti għandha fiha xitan u magħdura ħafna. Iżda hu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh jgħidulu: Eħles minna x'ġejja tajjat warajna. Imma hu qalilhom ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: Enni mulej. U weġibha: Mhux sewwa tieħu l-ħobs tal-ulied u tixħtu lill-ġriewi. Ekku mulej qaltlu: Iżda l-ġriewi wkoll jieklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidienhom. Imbagħad wieġeb Ġesu qalilha: Mara, il-fidi tiegħek kbira. Ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-mulej It-tifħir lilek Kristu. lilek Kristu. Din is-silta tal-Vanġelu komunement nirreferu għaliha bħala il-fidi tal-mara Kananija. U verament hija ġrajja illi ddur madwar din il-kelma, il-fidi. Anzi, nosservaw kif donnu il-mulej Ġesu jibdel il-ħsieb il-fema tiegħu mill-bidu sal-aħħar ta' din il-ġrajja. Il-ġrajja tibda bil-laqgħa tal-mara Kananija ma' Ġesu u donnu attitudni ta' rifjut min-naħa ta' Ġesu. Donnu Ġesu injora lil din il-mara ma tax każ tat-talba tagħha. Kienet mara Kananija. Ma kienitx tappartjeni għan-nies ta' Iżrael. Meta Ġesu kien qiegħed jifhem il-missjoni tiegħu bħala s-salvatur tal-poplu ta' Iżrael.
X'wassal biex sal-aħħar ta' din is-silta Ġesu jibdel il-ħsieb tiegħu u jagħmel miraklu ma' din il-mara, ċoe ma' binta. Għaliex Ġesu bidel fehmtu? Ġesu iħares lejn il-fidi kbira ta' din il-mara. Mhux l-ewwel darba li Ġesu ma jħares lejn xejn iżjed ħlief lejn il-fidi ta' min se jirċievi l-miraklu. Xi ftit ħdut ilu rajna smajna dik il-ġrajja tal-miraklu mal-mara li kienet ilha 12 sena dbati bit-tnixxija tad-demm. Xrala Ġesu lil dik il-mara ħlief il-fidi kbira tagħha. Lir-raġel ama Bartilmew Ġesu iħares lejh u jara l-fidi kbira tiegħu fl-istorja kollha tas-salvazzjoni. Mill-bidu nett tal-istorja tal-fidwa tagħna, Abraham, Mosè, il-Verġni Marija, Alla jħares lejhom u jara il-fidi kbira tagħhom. Il-fidi ħuti eżis tfisser ikollok għajnejn li kapaċi jaraw dawl anke f'sitwazzjonijiet ta' dlam. Il-fidi hija don illi Alla jagħtina. Il-fidi tfisser inti temmen fil-qawwa li Alla għandu u tintelaq f'idejh b'mod liberu u b'mod sħiħ. Il-fidi tfisser fiduċja. Titgħallem tafda lil Alla fil-ħajja tiegħek. Il-fidi ngħidu li hija don, jiġifieri Alla jagħtina brigal. U veru meta noqogħdu naħsbu ftit aħna kif ġejna nsara ma minna xejn, irċivejnieh dan id-don. Irċivejna l-grazzja tal-mamudija mhux għall-meriti tagħna, mhux bil-ħila tagħna, imma grazzi għal dawk ta' qabilna. Dan id-don irċivejnieh imma jeħtieġilna nindukrawh u nieħdu ħsiebu. San Pawl kien ħareġ b'dik l-espressjoni il-fidi tiġi mismieħ. Jiġifieri veru, aħna għandna din iż-żerriegħa fil-qalb tagħna, imma kontinwament għandna bżonn insaqquha, nitimgħuha, nieħdu ħsiebha għaliex inkella nirriskjaw illi l-fidi tagħna ssir sterili, tmut, ma tipproduċi xejn. U allura aħna naraw il-miraklu li Ġesu jwettaq ma' din il-mara Kananija għax il-fidi tagħha jeħtieġ ħuti eżis li jien u intom ukoll inġeddu l-fidi tagħna fih. Inġeddu l-impenn tagħna illi nieħdu ħsieb il-fidi. Illi id-don tal-fidi li rċivejna b'mod gratwit b'xejn nieħdu ħsiebu, inkabruh, ħalli f'ħajjitna iħalli l-frott. Inħeġġeġ ħafna lilkom eżis morda biex ma taqtawx qalbkom. Intom rikoverati, bluġieħ bidwejjaq tagħkom, inħeġġiġkom iġġeddu il-fidi tagħkom. Ġesu iħares lejn il-fidi tagħkom u anke magħkom magħna lkoll meta jarana nintelqu f'idejh b'mod sħiħ u b'fiduċja totali, Ġesu jerġa' jagħmel magħna mirakli kbar. It-talba tagħna kollha fiduċja titla' quddiem Alla l-Missier permezz ta' Ibnu Ġesu li huwa dejjem ħaj biex jidħol għalina. Għalhekk nitolbu ngħidu isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Għall-Knisja sabiex tkun sinjal ħaj ta' għaqda għall-popli kollha. Isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Għal dawk li mhumiex insara sabiex il-prattika tal-virtujiet u x-xewqa tas-salvazzjoni jiftħulhom it-triq għal Kristu, is-Salvatur tal-bnedmin kollha. Isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Għal dawk li jinsabu mniktin biex isibu nies kapaċi jisimgħuhom, jifhmuhom u isabbruhom. Isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Għalina sabiex induru lejn Alla mhux biss fil-bżonn biex nitolbuh imma wkoll biex inroddulu ħajr għal ġid kollu li jsawab fuqna. Isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Għall-morda tagħna biex ma jaqtawx qalbhom imma iġeddu l-impenn tagħhom li jafdaw lil Alla u jikbru fil-fidi. Isma'na Missier bibnek il-Għażiż. Nagħmlu t-talba tagħna fi skiet.
Mulej Alla tagħna għatina dejjem l-għajnuna tiegħek biex insiru nixbħu lil-libnek il-għażiż illi fih in-natura divina ingħaqdet man-natura tagħna l-bnedmin. Inti li tgħix wis-sal tagħna l dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin noffrulek, għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattunna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħalħobs rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej Ġesu Kristu. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk
Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li inna li nieħdu sem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfiet tagħna Charles u Joseph u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. U ħenna lina l-kol nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe l-Arus tagħha, mal-Apostli, ma' San Gejtanu u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fiduċja sħiħa f'Alla il-missier twajjeb tagħna li ħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Imma fl-istess waqt jagħtina dak kollu li neħtieġu ejjew nitolbu kif għallimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u jridna nagħmlu għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, ħadd jaslimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Ibqa' għejn dejjem u lej lil dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid tagħtihom ukoll li jkun jistroqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lil-mulej Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesenna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw il-misteri tal-glorja, l-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naffir minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Marija Amen. Santissima urina li inti jomna li kisma talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naffir minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa
nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw li kontemplaw il-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata reġina tas-sema u tal-art mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Slim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum maħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issew fis-sija tal-mewtana Glorja Amen. lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kien Santu. mill-bidu issew dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Għatjoma Amen. mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatjoma mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatjoma mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-de. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martiri.
Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin Itlob kollha, għalina. Sultana imnissna mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Itlob mqaddes, għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk ħaruf mulej. ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu itħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u lill-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin tagħna San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Ignazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla, int li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla Flanġri u l-qaddisin kollha tiegħu.